Ir-riżultati miksuba jfissru li bisforz nistgħu nkunu ta' livell ma' pajjiżi oħra mingħajr sens ta' inferjorità. Din hija ġenerazzjoni ta' sportivi li tista' tikseb riżultati mill-aqwa. Dan huwa kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat meta l-erba filgħodu laqa' lill-atleti żgħażagħ Maltin li ħadu sehem fil-logħob tal-Fisek fl-Ungerija. Il-kontinġent Malti rebaħ 14 medalja tad-deheb, 7 tal-fidda u 5 tal-bronz, kif ukoll trofew ta' fair play. Barra minn hekk inkisru diversi ħinijiet personali u records nazzjonali. Fil-logħob tal-Fisek, Malta kienet irrappreżentata minn 21 atleta li għandhom bejn 14 u 17 sena. Il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li issa qed iħares il-quddiem lejn il-logħob tal-Commonwealth tas-sena d-dieħla u jinsab konvint li pajjiżna jista' jġib riżultati tajbin.